pasando en comunidad o l'asturi? Kwa l'asturi li bdew il-karriera taħħum ma l-Freespirit Acting. Niftakar kien uffiċinali Carlos Farrugia li baxxi l-iskola Freespirit. Jiena bdejt fid-dinja tat-teatru tista' tgħid kombinazzjoni. Ma l-ewwel darba li rifis fuq palka jiena hawnhekk posti. Meta mort, l-entużjażmu ta' dawn is-żgħażagħ lili għamilli aktar kuraġġ biex inkompli nattendi għal dawn il-lezzjonijiet. Għadda niftakar l-ewwel darba li tħadd ma' Freespirit Acting, l-ewwel application li mlejt u dak il-moment ma nimpluma xejn. Għalija Freespirit kemmet importanti ħafna biex intaħarġ bdettej għandi li drama. Mela, l-esperjenza tiegħi fi Freespirit mur l-erba' snin ilu. Illum membri tal-Freespirit Acting joddu madwar 300 student. Għamilna korsijiet speċifiċi bħal komedi dell-arte, monologues in versi, tipo ta' Shakespeare, monologues iktar moderni. Naħsibba li esperjenza żgħira, ma kbira ħafna fil-fatt. Once you're in the circle, you can get out of it. Carlos u għamil fija jisew, għadimna ħafna fil-passat, ġezel, evangelisti. Fil-fatt, ħafna mill-attur ta' evangelisti, din mill-Freespirit u kod. Li tkun parti minn Freespirit ittik ċertu konfidenza. Jien iltqajt ma' nies qabel ma daħlu Freespirit u d-differenza hija kbira filli qegħdin fuq xorthom jistħu u lum il-ġurnata il-biss hija l-bogħa. Freespirit hija skola fejn tagħtik opportunità. Jippuxxjak il quddiem biex tgħidher il-mistħija imma barra minn hekk tiffurmak bħala karattru. Anke jkollok audition, tħossok iktar konfidenti. Tani opportunitajiet kbar, kemm fuq palk kif ukoll fuq it-television, pereżempju evangelisti. Wara ftit xhur li kont nimur Freespirit, intażel tal-parti prinċipali fl-evangelisti, jiġifieri l-opportunitajiet mal-Freespirit ma joqsux. Mistajt li Freespirit jipproduċi atturi professjonali għax tal-li fit-tal emotions. Fl-istess ħin tiħu gwas mux tmur hemmhekk biex titgħallem biss. Tista' tgħid li tingrub bid-dika ħajti, tingruvi l-personalità tiegħek, is-self-confidence, is-self-esteem. Mhux quddiem kamra, mhux fuq palk biss, inti issir bdiet dema ħjar. Ħadd it-teatru b'aktar serjetà, mort nistudja anke barra, mort anke spiritual seminars, naqra ħafna fuq teatru, bdejt naqra affarijiet tajbin u bdejt naqra affarijiet li għalija ma tantx bdew jagħmlu sens. U meta hemmhekk skoprejt li persuna għandha talent. Jiena nemmen li attur irid ikollu emozzjonijiet reali u dan iġibhom mill-esperjenza tiegħu stess. L-appell tiegħi huwa li kull min għandu talent mhux biss f'acting, komplu żviluppaw tħallux għalikom biss. Użaw dak it-talent, komplu ikbru, tibżaw xturu dak li intom. Jiena s-suċċess ta' Freespirit ma narax kemm għandna atturi qed jieħdu sehem f'series fuq teatri, eċetera. Għandna persuni individwali. Però bil-mod il-mod insiru ħbieb. Minn ħbieb insiru familja waħda. Minn familja waħda insiru ġisem wieħed.